Min din il-ġimgħa il-prezz ta' ċertu prodotti tal-ħobs żdied mill-inqas 10 ċenteżmi. Il-ħobs imqatta slice żdied b'10 ċenteżmi għalkemm ċertu prodotti bħal dawk tal-ħobs ismar żdiedu minn €35 għal €50. Dan apparti li f'diversi ħwienet ġew innotati żidiet fil-prezz ta' prodotti varji ta' ikel minn sokkor sa' ċereali u anke ħelu. Skont kif qalulna diversi ħwienet jidher li l-prezz tal-islice u żieda se jvarjaw minn prodott tal ieħor skont il-kumpanija illi tagħmilhom. Ix-xahar li għadda anke l-Ministru tal-Ekonomija ammetta li l-inflazzjoni saret monstru iżda meta mistoqsija soluzzjonijiet ma kellu ebda tweġiba. F'temp ta' sena l-inflazzjoni f'pajjiżna splodiet il fuq b'mod qawwi immens, tant illi fit-12 xahar ir-rata tal-għolli tal-ħajja żdiedet minn 4.5% għal 7.1%. Fost l-aktar prodotti affettwati minn żidiet hemm il-prodotti tal-laħam, il-bajt, frottu ħaxix, il-ħalib, il-ħobs, il-ġobon, prodotti varji li jinxtraw mis-supermarkets, prodotti tal-ħasil u anke mediċini dawn kollha olew fil-prezz tagħhom. Intant ċifri xokkanti pubblikati l-ġimgħa li għaddiet mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uraw illi mal-50,000 persuna f'pajjiżna qed iħossuhom illi huma mċaħdin minn affarijiet bażiċi kemm bżonnijiet materjali kif ukoll dawk soċjali. L-istħarriġ tal-NSO wera illi fl-2022 l-att ta' persuni li jgħixu f'familji li huma mċaħdin minn affarijiet bażiċi b'mod sever kien laħħa il-25,370 persuna, filwaqt li l-att ta' persuni f'familji li għandhom nuqqasijiet materjali u soċjali kienu 49,298. Dawn in-nuqqasijiet jinkludu realtajiet ta' familji illi mhux jaffordjaw li jeklu laħam, tiġġiġ jew ħut imqar darba kull jumejn